Grazzi, sinjuri li għedin maħna, mil-ġdijt il-komplament tal-għara nofsinar il-tajjeb u l-lejl il-tajjeb jekk tissegwina anki u koll fil-axija. Fil-axija nafli għaw ħafna nies li għuna din segwuna minħabba li irretornaw l-ura id-dar, propju f'dawn il-ħinijiet ta' fil-axija jista' jkun il-lejem minnkom li sa' għedin rilassati u koll wara ġurnata ta' ħidma u għall-ura tajjeb li segwu dan il-programm. U program li huwa mirat għall-familja kollha. Fil-waqt li għal dawk li qed isegwuna fil-ħin ta' wara nofsinhar. Allora jistgħu wkoll jibgħatulna l-messaġġi nieħdu gost ħafna billi intom tipparteċipaw fuq in-numri tagħna li huwa 7951 5 1. Dan huwa wieħed minn dawk il-programmi għall-qalbi għaliex. Għaliex tul dawn iż-żmien kollha fil-fatt għamilna il-fuq minn 3,000 u kważi 400 programm. Grazzi tagħna fil-kumpanija ta' xulxin. Qed ngħid għandna għaliex wieħed minn dawk il-programmi illi lili ħallili ħafna. Ġid, ġofi għan nifsi. U għallura dan ifisser illi jekk min ikun qiegħed jippreżenta, ikun qiegħed b'xi mod jew ieħor jassorbi ħafna informazzjoni, allura nemmen u konvint li anke int li jogħġbok issegwina b'xi mod jew ieħor tkun qiegħed takkwista ħafna informazzjoni u edukazzjoni wara kollox kemm hu sabiħ li nkunu marfa b'ħafna suġġetti differenti. Ma ġenbi għandi l-Marika Kassar, personalità li hija magħrufa ħafna maċ-ċittadini Maltin u Awċin, b'aspetti differenti llum qiegħda hawnhekk biex flimkien magħha niddiskutu dwar il-funzjoni ta' Caritas Malta li tantu tant tagħmel ġid. Ħansegwu daqsxejn dan is-servizz, ħanfakrukom dwar servizzi li kienu ħarġu anki wkoll matul il-maratona li tagħmel Caritas Malta, pro dan il-klipp partikoli laqatni illa għaliex qegħdin naraw kemm verament bis-saħħa tal-Caritas f'pajjiżna naraw ħafna nies li jirnexxew jidħlu lura fis-soċjetà grazzi għall-Caritas. Ħansegwu dan is-servizz. Kler, kemm kellek żmien meta bdejt u droga? Kienet kelli 11. Meta qbadt. Kemm kellek żmien? 11. Bdejt nagħmilha ma' nies li ma kinux adattati għalija laqqas. Imma mbagħad il-grupp li bdejt nitħallat magħhom kollha kienu jużaw xi tip ta' droga jew oħra. Ħadd ixrid jieni fehm imma ħadd ma ġelni fil-verità. Ma kellix dak il-ħażel li naraf x'inhi laqqas għax kien qed kelli 11. Bad ħevi mill-ewwel fuq bad bl-ismek kun ittaqab mill-ewwel ġifieri. Bil-labra mill-ewwel, l-ewwel darba urewni kif ma bad nittaqab waħdi. Kler, meta għandu ngħid kemm bid-droga kont qed tagħmel ħsallilek innifsek? Meta jisni wara ċertu snin bdejt inqabad bla flus hemmhekk bdejt nara t-tbatija tal-uġieħ f'ġismi. Kler, inti u tieħu droga għand qajt ma' Simon li wkoll kien jieħu droga. Dak iż-żmien kont taħseb li aħjar jekk ikollok il-partner jieħu droga wkoll? Tkun koppja tieħu iktar żbatiw. It-tnejn aħna għandna kemm għandna qatmu biżejjed iktar irridu. Kler, jiena u Kler għandna flimkien xi sisman zoħra nagħlqu 7 snin flimkien. Ma konna juża s-tnejn nafu l-xulxin. Xi tfisser meta jgħidu droga tqabdek paranoja? Paranoja tiġi mid-droga l-lum hija l-iktar waħda li qed tintuża mill-crack cocaine. Aħna seħu l-triq tal-pipa. Toħloq paranoja enormi, enormi. Wow min toħloq paranoja tant toħloq paranoja li jispiċċa jweġġa' n-nies. Il-paranoja tiġi sek qed tisma' kollox time stand tibda bijat. Per eżempju, jiena kont inkun id-dar, qed nieħu jiena wiej u kont nisma' darba minnhom dħalt taħt is-sodda, smajt il-helikopters jishom iduru, diddeħlin għalina. Ma kif veru xi ġo moħħi kienu. Bdejt nisma' l-pulizija jishom qed jiċċirkondaw jitkellmu fuq il-walkie-talkies. Il-paranoja kera, fajna dejn u l-ewwel sparket ura li tal-bidla kienet qila. Ġiet nidieqa kbira. Kont qed nieħu ta' ġifier dak il-ħin. Qattilha għada, għada, illum l-aħħar li żajt id-droga jien, hekk kienet. Għada dieħel għall-għajnuna. Da' li għada niklu Mount Carmen, osemmintu jien ħattu biċċajt fil-verità.
Umbat la da vera tħalna. Ma kon determinat darba. Ma konċ naf kif ħanasal, ma konċ naf kif ħan imbidel. Li kod naf li kod ġbajt u dejjaqt f'dik il-ħajja. Li ma kienx fadalli ta' ma ta' xej. Ta' xej, ma kienx fadalli ta' ma ta' xej. Ma qas emmin li xtajċi darba nfiq. Wara 24 sena tieħu droga, Claire l-estiet il-programm tal-Karitas. Simon fi programm differenti u koll gradwa. U issa it-tnejn juma ma jieħdux droga. Soddisfazzjon ħassejt ħassejt kont proud bija nifsi li wasalt. Kienet dejjem xewqa tiegħi li nitla' fuq dak il-park. Il-graduation mhux kollox għax mhux ħatibtlek, imma li tasal il-programm tibdieħ u tispiċċaħ b'suċċess u titlatu dak iċ-ċertifikat hekk huwa feeling sabiħ u kont proud u li wasalt hemm. Meta kont hemm fuq. Il-ħin għat t-tara kif jint kapaċi zaħim. Ġurnata b'ġurnata, bicċa bicċa, wasal t-saw. ċit fisser il-kari ta' saniko? Tat nħajt il-ura u għahdi ma konċ għan għamela. Jien minnajr il-kari ta's. Ma konċ nasal fej wasal t-illum. Il-kari ta's ija maħabba. Il-kari ta's, it's my second home. Min ħajra jien li kikom inixjatu. Grazzi għaliex inti ċempel għax jimpurtak. Jiena inħobb noħroġ dawn is-servizzi għax nixtieq li nara lilkom li forsi għaddejjin mill-istess sitwazzjoni li terzqu ħalli tingħataw id-dinjità lura u ħadd ħli fintkom infuskom ma jistgħu jagħmel dan il-pass. L-ġenituri tagħkom li forsi min jaf kemm jgħidulkom l-ħbib tagħkom lanis oħrajn imma int trid tkun u mhux biss li tersaq għall-programm imma anki wkoll biex tkompli l-mixja tiegħek tul ħajtek kollha. Għaliex wara toħroġ mill-programm int ħatirġa' ssib li lekin nifsek fuq barra bla linja gwida as such, imma inti tuħu d-dinjità tiegħek is-sabat skont ir-rida tiegħek u skont dak il-sib madwarek. Illi nifhem ukoll ċertu sitwazzjonijiet. Merba lil Marika Kasar. Salli għedha miegħi, thank you Mark. Jiena verament nuvja ċin niġi hawnhekk, noqgħdu nitkellmu qabel. Ġifieri meta jkollna l-opportunità ovvjament. Marika naħol xi wħud ħafna snin. U dejjem Marika kienet fil-volontarjat, dejjem nafek Mark. Fil-Karigma ħafna snin. Meta nirrexta u mur nilabu l-volleyball u nejn. Dejjem hekk nafa lil Marika. Sabiħ il-volontarjat huwa xi ħaġa li jagħmlu. Jaqas naf nispjega, jagħtik soddisfazzjon kbir, ġifieri. Kieku kellek titħallas. Għal-kull minuta li jagħmel jew se jagħmel. Ma tkunx naħseb, ma tibqax l-istess, ġifieri titlef dak kollu li inti ħassejt, inti ħassejt dak il-ferħ għax tossok qed tibiċċa minnek, ħalli għal inti tkun qed tirċivi ħafna iktar hekk fulfillment milli l-flus, il-flus daħħalthom rixthom f'sekonda bliet. Naħseb dak jibqa' għalek. Il-volontarjat dal li qed tgħid hija anki wkoll f'kun ċetta kull min jaħdem fil-Caritas pereżempju. Għaliex jekk tħarsu lejn il-ħinijiet li tagħmlu, lejn id-diffikultajiet li taffaċċjaw ma' klijenti tagħkom. Ħinijiet. Mellux il-tajt ma' xaħat, għalli ma' dikx tagħmel volontarjat, etlu u minn għalilek din, etlu jena. Volontarjat, etlu xol tijaj, etlu minn t-minja sal-erba xol, etlu minn t-minja sal-erba u nofs, etlu jena jek nifqa xol, etlu jek fil-axija ċempe xaħat, fil-disa ta' fil-axija jena zgur nir-respondi, ġivin minn ġdak il-tip li najti jena s-samu xol, jena f-mon nibda najt dak il-persuna jaf jgħat jgħabat mal-axħar tibna li għet jgħasib li jgħabat maħħad dik il-telefonata, għadmin għosni responsabli ħafna tgħid li inti ħassalva d-dinja le u laqqas għandi f'moħħidak, ma nħossni li jina
kent ma xaħat u forsi għat tisimaw u forsi raqat u jgħaj tara, daħna me xaħġa għammur, unħabbat il-bib tal-Karitas. Dak li li tini soddisfazzjon. Bla ma toqgħod talabora jew tiftaħar, salvajt nies? Ħanajdlek, jiena jekk persuna ġiet Zammet kelm taġi, fitkellimna fil-axija, u l-għada ġiet veru, l-outreach. Nżiltu rajta bil-qeda t-istenna, jina li dak għamel xaħġa fenomenali, għamel l-ewwel pass, u kunem ħafna ħafna minnom, ġifieri kunem ħafna weġat ta' persuna li tgħidlek ġej żgur, żgur ġej, ma niġi żgur għadha, tinżel iċċempillu ma jwiġbekx, qalbek toħroġ għax tgħid min jaffej qiegħed dik il-persuna u xejn tkun tixtieq toħroġ switchu kważi. Imma importanti ngħid ħaġa, Karla, hawnhekk qed ngħidu l-persuna li ċemplet i u ġiet i. Dan importanti u dejjem nisħu għax ħafna l-ġieħ jibda meta jkollok min u jiena ġifieri nannaq miegħi lill-ġenituri l dawk li huma qrib il-persuni li għaddejjem fuq dipendenza ta' sustanzi, daw ikunu qed ibagħtu daqs dik il-persuna mhux aktar. U daw ħasra eċemplu jgħidulek daħ program, għamilli pjaċir, karità. Ikollok min tant ma jifimiex li għajdlek basta, basta t-baċfċu, basta t-marru t-tkellmu fuq il-programmi, fuq il-televizjon mbagħad, ma daħħaltu u lix it-tifel. It-tifel kemm għandu żmien, għandu 45 sena, jgħid, tħaddli kollox ma niflaħx iżjed. It-tifel u jrid jagħmlu l-pass. Inutli tgħidli hu n-numru, jiena llum bil-GDPR, bid-data protection, laqqas nista' inti Karl tgħidli mar daħbib tiegħi. Dan għana fliqat mdamda, għandu bżon lajnu na ċempillu, ma nistax, ma nistax naqbat unċempillu jen najdlu sma, tan il-numru ti għak Karl, ta, jen nishtiq najnek. Tista tiġi fi finkwit kbir jent Karl, u ħafna iktar jena, li għet nmur fuq xaħat, li ġifti n-numru ti għamun għan xaħat, jim ma tajlu xu, għara kju tajdli sma, dik il-persuna dajem għet kun fuq dak il-bank, bejn nofsinhar u s-sitta, Għamek forsi nitħajjar ta' parsi għaddejja mux jamin hemm u ngħid hello, kollossu nistana jina f'xi ħaġa hekk hekk qed nagħmilha dak il-persuna qed jaħseb li kombinazzjoni kont għaddejja hekk, imma mhux naqbad unċempel għax hawn min jaħseb jgħidlek qed tarlaqas telefonata ma tagħmlu. Aħna nista' ndum tliet sigħat ma' persuna fuq telefonata ma niddejjaq xejn. Imma ma nistax naqbad unċempel il xaħat għax xaħat tani il-numru tijaw. Għax, ovvjament, irrit tasal tajjeb. L-persuna, jek mandux il-willu. Il-rida. Għan nitkellem id-dem nsemmi għadi, il-famuza dieta. Issa ġej s-sajf kulħadd ġifieri timmorant nutrition iskolla mifuq għajn bin-nies għax issa ġej s-sajf fix-xitwa taħbi ġum dak għax il-flok kbir u hekk issa fix-sajf ovvjament irid nidher aħjar. Inutli jiena naħseb dortom kollha ta' li hawn f'Malta u għawdex. Hekk ma daħħaltix hawn jien u mort għandu nutritionist u jkun qalt li affarijiet tajbin u mbaġġi. Bħalissa għandek hawn hekk tentazzjoni kbira. Għaw il-ħellu għaw. Jiġifieri nut li naqgħod ngħid, jekk ifettilli m'inhiex kapaċi żewwa daħħalt idi waqt li twajġu reklam u ħadd. Daqshekk u faċli, se qed ngħid fuq ħelwa, fuq xi ħaġa li lili t-tieni tant gost li nagħmel maktew u nikoġi nofs pakket gelettini, addio nutritionist u kemm qed kemm itajba u kemm dak. Għax għadni minix determinata, id-determinazzjoni trid tiġi minni. Issa jien qed immur u nħallas għas-servizz, ċaħna s-servizz natuħ bl-ħlas, jġibir bħala Karitas. Min qed jiġi għandna jiġi bl-ħlas ma jħallas xejn, qed natuħ dik il-motivazzjoni, qed ngħidulu il-ħajja sabiħa, ejja jirnexxilek, irnexxilek tagħmel dal-pass li ċempiltu ġejt. Mela issa l-pass l-oħra mhux se jkunu tqal daqs dal ewwel wieħed, imma jekk f'moħħu waqt li qed tkellmu dana qed jara minn fejn ħajmur jinqeda li tgħidlu, ħadek m'għandikx dik il-verament will. Li jersqu nies għandkom li jersqu ma ikun għadhom mhix lesti. Għandek min u ġifieri għax sforz ta' ġenitur li għadu jgħix miegħu jgħidlu jiena jew ħan nitfaq il-barra, jew ħan ċempel pulizija, jew trid il-Karitas. Mela dal-barra ma jiġix immur għax fejn ħajmur. Ovvjament jekk ħajġu l-pulizija qed jagħmel affarijiet li jkser il-liġi ħajsibulu l-affarijiet li mbarras ħajġi inkriminat, mela ammur ħana laqlek ħallek ammur il-Karitas. Anka kif bda l-programm u għadu mhux determinat, moħħ jibda jara meta noħroġ dik il-gate ta' kif immur. Jiġifieri kemm importanti aħna ħafna drabi jaħsbu n-nies li ħammur nagħmel programm ġejt għandna ngħidlek għal
dan il-manġu bil-bagalja għandek vjaġġ twila bil-tibda l-programm, inti għandek madwar 5-6 ġimgħat tiġi l-outreach il-ħamruna ħna. Kif tiġi tispjega għandna ftit għall-benefiċċju ta' dawk il-forsi? Dan huwa vjaġġ li il-moment li inti ddeċidejt ħadd tagħmel dik it-telefonata ħadd tiltaqa' ma' facilitator ġejt jiena hekk quddiemek għamilna il-ħin nitkellmu qed titkellem miegħi qed issir tafni inti qed tgħidli tisma' l-ġa tiegħi ma jinteressanix aħna x'għamilt kif qed tuża jinteressana x'tuża u ma tużax minħabba dejta biex inkunu nafu x-xejriet, trends kif sejrin, kif qed tinbidel il-trend ta' droga. Ġivi għalhekk neħdu d-dettalji, bqija aħna rridu nafu konfidenzjali. Ħafna. Ħafna. Ħaġa konfidenzjali. Jekk inti pereżempju bat it-tifel, u ċempel li tgħidlina dak it-tifel tiegħi ta' għandi dritt inkun naf li jekk huwa adult, jekk u mhux sajtin għall-konsens u li jekk iċempel missieri tistgħu tgħidulu li tridu. Aħna dak il-klijent tagħna, aħna ngħidu għad hekk tgħid in-nas ma t-tifel qed jiġi hemm. Jekk dan lilek ma qallekx u adult, aħna ma nistgħux nagħtu dik l-informazzjoni, ma nistgħux ngħidulek serraħ rasek kal qed jiġi hawn ta' qed jiġi l ta' ser ta' jekk. Ovvjament inti qed tipproteġi dak il-persuna li għandek quddiemek li dana ġib bagalja ta' uġieħ miegħu. Ġivel min jaħseb forsi li droga hija xi ħaġa li toħda biex bħala qżies. Jista' jkun ikollok eħel peer li inti qiegħed ma' grupp tgħid inbiss mussanieħu ma' mbagħad min jibqa' u min is dipendenti qed jagħti xi uġieħ partikolari. Mela, il-persuna jersaq għandkom. Mela, ġiet għamlet dal-appuntament, il-taqgħod. Dal huwa l-ewwel appuntament. Dal huwa l-appuntament qed nitkellmu qed insiru nafu l-persuna. Jista' persuna tinsaqsik da l-affarijiet għax interessanti, jista' persuna jaqbad u jiġi dak il-ħin stess? Aħna normalment bl-appuntament, ovvjament, iċ-ċempel u tagħmel appuntament. Jien u mhux se jieħdu gost sħabi jekk jisimgħu ngħid, jekk ċempel xi ħadd issa li mdanejt il-bambin jaqbad b'ġa ma jkunx ċempel. Ngħidlek ejja issa. Jekk mar personalment. Aħna ngħidulhom drop-ins dawk, inti ġejt, ħatqgħod bil-qiegħda, nafru l-kafe, jkollna ħafna minnhom dawn. Għax inti jekk ngħidlek ejja tleġimgħat oħra hi għax daqshekk bħalissa l-lista qiegħda hawn ħafna problemi. Ma stawx neħbew wara li aħna problemi u aħna mhux ikaritas biss għandek l-oasi għandek is-setqa bħalna qegħdin ippakkjati bin-nies. Anki għandkom hemm waiting list. Ma nħobx ngħidu la waiting list. Għax jiena qed intik appuntament. Għandik appuntament ġimgħata oħra, ma jiena persuna li xtaqet issa tibda xi ħaġa. Sa ġimgħata oħra min jafx jilħaq isir minnha. Allura jiena ngħidlek isma' ejja issa kif bad li nifsek ma rikellmek xi ħadd ta' xahar minuti biex dawn ikunu back to back l-appuntamenti. Imma żgur xi ħadd jiena insellem il-kollegi tiegħi tal-outreach ġifieri b'imħabba u passjoni kbira jagħmlu dan ix-xogħol. Daw one to one ikunu. One to one. Ġieli qas jieħdu break lunch biex hemm xi ħadd li qed jistenna biex rawh. Dawn nies professjonisti wol jieri. Għadni kif għaddejt minn każ jiena fl-erba' u nofs wara ġurnata sieħa jiltaqgħu man-nies ħajqbdu l-affarijiet sejn id-dar, jidħol xi ħadd. Ok, boġġu l-basket jerġgħu jitlu biex jitkellmu miegħu, ġifi dawn nies tad-deb, dawn nies li jinqas għandi kliem biex nirringrazzjhom, ix-xogħol tagħhom mhux faċli. Qed jaraw persuni b'ħafna uġieħ quddiemhom, b'ħafna sitwazzjonijiet fil-ħajja tagħhom, b'ħafna abbuż fil-ħajja tagħhom, x'aħna meta ngħidu abbużaw mis-sustanza, huma kienu ilhom jiġu abbużati minn affarijiet, minn persuni oħra, abbuż mhux biss x'aħna meta nsemmu l-abbuż ngħidu abbuż sesswali, hemm ħafna tipi ta' abbuż, hemm ħafna tipi ta' abbuż, ħafna tipi. U allura hemmhekk jibda dan għall-kuntatt. Mela aħna rajnik, tkellimna, ħanippruvaw li inti naraw jekk għandik bżonn, pereżempju biex hekk qed tgħidilna jiena kif nuża dis-sustanza partikolari ngħaddim paranoja kbira nkun ġieli ħanaqbad nattakka lill-ommi għax nibda nistajjilha dan għall-mostru li ġej jattakkani hemmhekk għandek paranoja kbira. Allura naraw ukoll il-persuna għandu xi ħtieġa li jara xi psikjatra. Aħna wkoll inqabdu ma psikjatri li jaħdmu magħna li nafu li żgur ħajmorru tajjeb magħhom u minn hemmhekk bda dal-proċess. Ma jfissirx li dak kif ġiel għada ħajmur fil-programm, ġibda ħajrġa' jkollu appuntament ieħor, forsi ġimgħa wara, ħanaraw kemm irnexxielu, jżomm mingħajr ma juża, jgħidlek isma' fejn soltu jien minn filgħodsa fil-għaxija, dil-ġimgħa rnexxieli nuża tliet darbiet biss. Ġifem, mekk għaddu maġiġ klin u għax dana, inti ma tistax il-sustanza ta' taħħek u terki, bħal minn ġili smajna jpejja, bu jgħidlek da' sekk, karmejtom ma pejja bċizzi. Vol dir mela, ikunem min li jerġa isegwi l-appuntament. Zgur. U li taraw li forsi f'dik il-ġimgħa b'xi mod jew ieħor bir-rieda tiegħu bid-diffikultajiet.
U bitrawmit, eżat, bitrawmit raġa ġilura. Issaħna ovvjament, ikunem ma jieġiċ, ikunem minnarġaw nċemplu, najdu smutaf li kellek appuntament. Fakruħ, jok fakruħ għamsomma. Eġveri jekk inti in the meantime mortant psikjatri, fi kualitik, xie trattament biex inti tibda tnaqqas minn dik is-sustanza li tieħu inti biex ovvjament qed tieħu sustanza oħra ma hija kontrollata minn psikjatra, mit-tabib li ħajajnek biex tibda tnaqqas minn dik is-sustanza tiegħek biex jibda jgħinek fuq il-paranoja li għandek, fuq il-psikożi li għandek. U nibqgħu sejrin hekk għandna l-isbaħ erba' siġġimgħat. Jiġifieri sakemm il-persuna ngħidu davvero determinata, davvero jridu l-programm, għax inti taf għandek il-xi ħadd. Għajja fit-triq ma jiflaħx iżjed. Jiżjed li ħana għamel programm, iddaħlu programm, iħarbat lek komunità, għax inti tittisa jidħol fejn komunità, diġà l-istabbilixxi truħa dejja qed taħdem daħalt il persuna u gerfix lek komunità sħiħa. Għax moħħu għandu ejja noħroġ ħanerġa' mmurnuża. Allora aħna hemmhekk qegħdin nittestjaw u żgur, ġifieri aħna osservazzjonijiet kbar. Il-Karitas dis-sena qed tiċċelebra 35 sena minn dan is-servizz, il-pjoniera li bdiet daw is-servizzi ta' riabilitazzjoni f'Malta. Qabel x'kien jiġri mal? Jiena hekk nistaqsi, ġifieri qabel x'kien jiġri qabel kien hawn il-Karitas li bdiet daw is-servizzi. Dejjem kienet il-problema ta' droga ver mhux kbira bħal ma hija bħalissa. Imma. Mhux kbira forsi ma konniex nafu biha mar. Jiġifieri Ma nafx, ma nafx, veru, ħadd ma tistaqsi li qabel din mistoqsija x'kien jiġri qabel. Il-karita tagħha waqfa 55 sena u Dun Viktor l-40 sena, 43 sena li għamel hum il-bidu beda jgħid fis-sebgħinijiet. Servizzi governattiva xi setqa. Żgur, setqa wara karita. Inqas minn anke l-Oasi, jiġifieri l-Oasi qed jiċċelebraw. X'kien jiġri dakwa nażar, ma nafx. Jiġifieri hemmhekk il-Karitas, pereżempju, kien hemm żmien fejn kellha n-nisa u l-irġiel flimkien. Kella komunità ta' waħda mħaltin. Illum le? Illum segregati, ġifieri llum laqas bis-sil ta' u flimkien għandek id-dar tan-nisa li qiegħda ġewwa somblas l-isfel ħafna u tal-irġiel fuq. Nisa jafu li għandhom boundaries ma jistgħux jaqbżu s-sit-siġra mill fejn jibda l-erja tal-irġiel, pereżempju. Jaf għandek inti l-partner tiegħek qed jagħmel programm samblas imma ma niltaqgħu qatt. Fil-ovvjament l-ewwel żmien tagħna li qed nagħmlu l-programm. Wara t-tieni darba li inta persuna. Ovvjament wara t-tieni darba l-ġi ngħidu dan vera mela it means business mela dal ġi diġà progress kbir. Jiġifieri nikkongratulaw proset li rġa' jgħid idlek isma' mhux dejjem irnexxi li ta' daw ikunu persuni twajba mens imma jmaqdru ħafna lilhom infushom iħossuhom huma tajbin għalxejn. Jiġifieri daw jibdew pereżempju mal-facilitator tagħna jibda jgħidlu ngħidli ftit affarijiet żbieħ dwarek. U dan ngħidlu żbieħ. Żbieħ. Ma nafx ta'. Jiġifieri tant issa dam min jaf ġilli jiena nkun fil-programm meta nagħmel gruppi tiegħi u nagħmlu dal-exercise ngħidlu li xaħs biħa dwarek u l-istess, jgħidla, u bat jgħabbess xaħat jgħidla, dak għandu qalbu tajba, dak ġili ma kiex biex talħat iħor, jgħidla, dak taf kemm jgħek ċajtir, dak u jibdow ħerġin, għandan jgħidlu, għed tisma xiafu sħabek fuq, jgħek taf bijom duħu, x-mistija, għnot najdla, jgħek jow, u ma taħrax, jgħidlu, kiku saqsajtak il-ħazin, u l-mlilak l-istess jgħiħa kiku. Jgħifri jgħna nibdow, indawru dak li negattiv f-pozittiv dwar il-persuna, għax inti faċ li tajt l-ħażin tiegħek innifsek milli tajt it-tajjeb li inti mdawwar bih. Qabel persuna jidħol fil-programm ikun irid naħad droga totali. Għax imbagħad hemm fażi oħra, ġifieri minn hemmhekk mingħand il-facilitator, ħanibdew nippjanaw fejn jgħaddi għall-fażi li nsejħulha x-shelter. Ġo dan ix-shelter inti ħadd tidħol hemm min ikollu bżonn imur pereżempju għal seba' tim dar l-impenn. Dar l-impenn hija post tal-gvern fejn inti ħadd tmur tagħmel seba' tiegħek għax għadek ma tistax jirnexxielek teħles mis-sustanza u hemmhekk ħajppruvaw jgħinuk biex tiġi mingħajr sustanza. Għandna tista' tidħol bi ftit metadon, imma tistax tidħol bis-sustanza. Jiġifieri, inti ma tistax aħna ndaħlu lilek iġib l-affarijiet l-imbarazz miegħek biex toqgħod tuża, inti ma tistax tuża. Allura din dar l-impenn huma jagħmlu ftit żmien hemmhekk biex jinaraw li verament qiegħed jgħin lilu n-nifsu u jitnaddaf minn dik l-ħafna snin ta' sustanza li ilu jieħu. Minn hemmhekk jgħaddu għax-shelter. Ix-shelter hija struttura fejn jagħmlu xi 6 ta' 8 ġimgħat
fejħan komplu naraw il-will power taħħom li jridu jagħmlu program. X'ta jitħol joħroġ? Ix-shelter ħajkun qed jgħix b'mod residenzjali hemmhekk xorta. Imma m'għandux struttura riġida, ħajkollu s-sickness, ħajkollu min qiegħed jgħinu f'dik is-sickness. Jaf jgħidlek illum ħanagħmel ġurnata fis-sodda ma niflaħx inqum, jiġifieri fil-programm ma tistax tagħmilha dik li tgħid nagħmel ġurnata fis-sodda. Jekk qomt b'wiċċ ta' ras fil-programm, ngħidulek ħatażel eh? Jekk ħatagħmel si għandek ġurnata ġifier hemm dixxiplina kbira fil-programm. U wara da s-sitta tmien ġimgħat li jagħmel fix-shelter ikun għadu anke qed ikellem lil tal-familja jiltaqa' magħhom, eċetera, jasal iż-żmien fejn ikun tant san moħħu ċar li diħel programm m'għadux juża sustanzi għad għandu forsi xi mediċina li bil-psikjatra jista' jibqa' jużhom u jidħol il-programm. U hemmhekk tkun verament il-moment fejn qed jgħid baj lil dawk tal-familja tiegħu, qed jgħidilhom ismejn għandi issa xahar ġimgħat li se nċemplilkom, la nista' niltaqa' magħkom, ħajkun moment fejn tgħid li imma dinha mhux kattiva din għaliex. Għax inti l-persuna tkun tat ħafna weġat il dawk ta' madwar min jaf kemm għajrithom, min jaf kemm qaltilhom intom x'ħajti marritkom. Għaliex ovvjament ġiet lilha nifisha l-persuna bis-sustanzi, allura ma tkunx taf li x'qed tagħmel. Allura inti mbagħad dawk il-ġimgħat li inti m'għandek kuntatt ma' ħadd u għas telefonata ħadd tibda timmissja. Ir-riflessjoni. Il-laħwa min kienet tkun dejjem hemm. U hemmhekk ħadd tibda tisma' l-emozzjonijiet li inti kont tilt kollha. Ħadd tibda tħoss kemm kienet importanti oħtok f'ħajtek. Kemm tagħtek kollox oħtok, kemm tagħtek chances u inti tliftom dawn. F'dan il-kuntatt ma' dawn l-emozzjonijiet li għandek ovvjament it-terapisti, għandek il-psikologi, għandek il-psikoterapisti, għandek il-social workers, il-program holistiku. Il-program kif jaħdem huwa xi ħaġa segreta? Le, ta' anzi, għandek jiġifieri meta tellaq fil-programm għandek 6 xhur fejn qed ngħidu l-ewwel 10 ġimgħat minn ġimgħat kuntatt ma' ħadd ma' barra xejn u mbagħad ħatażel li tikteb ittra lil dik il-persuna li iktar ma joħorġu xejn. Xejn, dak il-perjodu imma persuna jkun diġà għamel ħiltu kollha. U żgur għad dal-fażi tal-outreach, għad dal-fażi tax-shelter u qiegħed programm. Bekk qatt inna. Għalhekk jiena meta ċempilli xi ħadd jgħid li daħlu programm, jis ngħidlu ej jimxi niftaħ il-gate ħadd idħol. U aħna anke l-programm, ġifier kemm ngħidu hemm grada, għax inti dar tagħlqu l-bib. Ma tħallix il-bib miftuħ beraħ. Ġiħna mux il-grada xi jisar xi ħabs. Aħna jekk inti tgħidilna jinġbajt qabżitt li hawnhekk ħanippruvaw inkellmuk, ħanippruvaw nikkalmawk, ħanagħmlu minn kollox biex hekk jista' jkun hemm minn dawn ir-reazzjonijiet. U żgur ikun hemm min li jirnexxielna jibqgħu jkun hemm min jgħidilna insew x'marriċ naf, marriċ naf. Ħajqbad il-gejt jiftaħu jitlaq. Iġri jkun mela mela jkun hemm. Ikun hemm minn daħal il-programm u jitlaq. Ikun hemm minn daħal il-programm u jkun hemm. Nemmin għax ovvjament aħna għandna regoli bħalma jkun hemm f'kull dar, jiġifieri jekk inti ksirt regola partikolari jekk inti ġiet fl-idej ma' xi ħadd. Inti titqis, aħna qegħdin familja ta' erba' d-dar ha. Ġifu kol ġili nitqam f'tu dajt qabbisti li hum li nalaq ġo kamarti. Issa dawek qegħdin komunità 20 ruħ, 20 raġel. 20 raġel bħalissa għandna fil-komunità 22. Immaġina u għandek 22 raġel dawn bid-dixxiplina kollha. Għandek dil-cardinal rule jekk jiena niġi fl-idej miegħek jien tkeċċejt. Sospiż, eh, ġifieri għandek tant żmien ma tersaqx laqqas lejl programm l-outreach ok, għax aħna mhux ħanejlek sospiż u mhux se nagħtu każek, ħanibqgħu nagħtu każek l-outreach. Imma inti trid tidra li fil-ħajja ma tistax għax qabżitt li jiena qbadt intik, għax nagħna fankun fil-karozza, waqaf ta' quddiem imżilt u qbadt intih. Jekk jiena ġej minn dik l-użanza, minn dik il-kultura, li aħna jekk tqabbiżilna nxarbu ilek. Jażaħ dal-kliem, imma hawnhekk. Qiegħed biex tieħu ħilit differenti. Hawnhekk qiegħed biex tgħod mill-wieħed sal-10 fil-fatt aħna. Imma ta' segwi kif isir il-programm naf li qed naqbeż minn ħaġa l-oħra. Imma pereżempju jagħtu konfront. Jiġifieri trid tkun kapaċi. Li hemm xi ħadd daqshekk fil-komunità bħalek. Li ħajġi fuqek, jgħidlek ħan tikkonfront, ħat itfadek wara darek int. Ma tista' tgħid xejn li ftisma, daj qed jaqlalek jgħidlek issa għax inti veru taħseb li inti xi ħaġa, inti taħseb li inti xi superjuri għax ilek iktar minni fil-komunità. U inti ma tista' tgħid xejn, ma tistax tirreaktija.
Tajjeb, ġifittrit għara flima livell ta' sarxan kaħna, jek tajd li kelma, t-nejn, t-li, tajn anka marraġel, jek tajd li raba kelma, baqas n-teċċan sa' raba kelma, jek t-izmani jitħa, s-nazib jajd li għassat t-tini, u ġi li jajd li għassal lejt niftaxħalli. Jġifir maġina, maġ disċiplina sabiħa f'daw il-konfronti, għandek il-pull-ups. Fil-ħodu l-komunità trid tella daw il-pull-ups, mela aħna nħallu d-dar xummima, d-dar tagħna huma veru ndaf. U jiena nqum fil-ħodu ngħid ħantella dil-pull-up, xi ħadd ħalla t-tazza ma ħsirx ħalliha fuq il-mejda. U tqum il-komunità kollha bil-wifqa, hemm mhux qum Karl biss li ħallija, jgħid jiena ta' dak kont. Ħallija Karlu mbagħad jgħidha ma l-komunità kollha tqum, iġġordi responsabbli milta kollha tgħid jiena ħanqod attent biex dik il-biċċa xogħol terġa' ma ssirx. Għax hekk inti ħallejta Karl, jien li mparti mill-komunità jien ħallejta wkoll. Jien stajt neħejta qatta fis-sinkjena, allura jiena ġejt naqgħum ukoll. Allura l-komunità kollha għandu dak l-iżball. U hemm daw il-pull-ups li jiena ngħid. Kieku nista' ntella l-pull-ups id-dar min jaf x'intella, u ġifieri jekk inti għandek ir-rule li t-tojlet trid jingħala. Jiġi ħallejtu nadif, jekk mar xi ħadd warajkom ma sabx it-tojlet nadif, dak huwa pull-up. Li trid twieġeb għalih il-komunità kollha. Jekk xi ħadd ma laqx il-lagħtu tat-tojlet, dak huwa pull-up. Huma stess bejniethom jiġifieri dawn jiktbuhom li jien dħalt wara xi ħadd tismgħu kien hemm il-bozza tal-bathroom mhix hawnha, xi ħadd kien ir-responsabbli. Għabli u maħiċ id-dawl. Tajjeb, għahna l-lum nitkellmu ħafna fuq l-ambjent, l-enerġija, nuqqas. Għajna, ġivi, nistess nħalli d-dar u jisa Christmas tree, għalli għana raħsi u għek, ġivi, dawn u maffarijiet, taħiliet, li ħana droga għas nsemmu. Ġivi, nt għettu ħuħiliet lejn il-ħajja, kif. U għalek ħafna jgħidu li ma' il-sucċess. X-konnessjoni jem, ma' dawn il-regolamenti li għet issemmi. Mal-persuna, ġifiri jek. Ma teħid ta' droga. Għax inti persuna li ġifiri. Nistaqsu eksi. Persuna li ġit mit-triq. Tilfet kull sens ta' disċiplina f'ħajjita. Tilfet kull sens ta' struttura. Għax qed tuża kelma mit-triq. Għax mit-triq ovvjament tintuża kelma kollokja li ġifiri tgħidlina ġi tifel li għandu għamu missieru. Ħafna drabi daw mit-triq mill-idejn. Jiġifieri tintuża dil-kelma. Għalli kett nejleg mod kollokja li fejn. Mux għax fitri. Għax mandu x-saqf u rasu. Le. Jistaj kun għatju jiex maġenitur, jistaj kun għandu d-dar tijaw. Imma għandu jek xe għandu l-Università ta' Triq zgur. Ġivir għax ikunu jafu kif jgħaddu minn fejn. Kwista droga. Ġivir dak kollu kun jafu. Professjonali. Ftemna. Allura, inti l-għandek disċiplina ħafna drabi Meta inti mod ġifieri mingħajr ħadd tibqa' rieqed ma tqumx ma tkunx tiflaħ tinħaseb. Tikdeb ħafna. Tikdeb. Ġifieri dik waħda mill-affarijiet fil-programm l-onestà. U professuri biex. Ġifina jiena ġi. Bravi jkunu. Nemozzjona ruħi għadni kif kelli konverzazzjoni twila l-bieraħ ma' ġenitur li qalli kemm jinkwitat għandi tifel ta' 20 qalli sibtlu l-kaxxum imli ħaxixa. Għalli għafro ekk konfrontajtu. Għallu dik għet nħos nżomma, siħbi paja ħasra. Għet kisu għal-ħaxixa bħala hija droga li tista' tkun ta' dannu. Għal-ħaxixa għum n-taħres le bħala. Ma' pejib sigaretta, jgħamil s-sara, jgħam pejib il-ħaxixa. Għax probabilment għu ħafna ġenituri li diet tinkwetom li tulk xaxen ta' u li jidom u jisibu l-ħaxixa. U tinkwet, għandek għal-ħaxix tinkwet. Għal-ħaxix għandhom għal-ħaxix tinkwet. Għax ovvjament il-kannabis hija l-marijuana hija pjanta, hija sustanza. Hija droga. Inti jekk ma tafx li strains tagħha kemm qed tuża THC dan li huwa l-mind altering dak li jagħmel is-sara u jbiddillek ovvjament il-mood tiegħek jista' jittriggerjalek problemi ta' saħħa mentali, jista' jġibek dipendenti. Għax jekk jiena, per eżempju, kont persuna li jiena naf nisti niftaħ il-bib u noħroġ wiċċ il-barra. U ġejt komdu, bdejt nħu il-ħaxixa u ġejt komdu. Tgħid allura mhux tajjeb dak il-bniedem għandu jkun hekk, le dak il-bniedem għal mulħiliet li m'għandux għalfejn iħossu hekk, imbilli nħu l-ħaxixa u ngħid imma sejt inħossni tajjeb ta' m'għadniex nisti min-nies, solvejt tal-problema, mela allura aktar ma qed inħossni tajjeb issa aktar ħajkolli bżonn nuża. Hekk ma nużax mela jien ħanerġa' nisti, ħanerġa' ma naffaċċihomx in-nies. Hemmhekk ovvjament jiġi dak l-abbuż li inti tispiċċa dipendenti fuq dis-sustanza u l-istudji juruna li għalkemm fl-adulti ġifieri l fuq minn 21 sena adulti, wieħed minn kull 10 jiżviluppa dipendenza, fl-adolexxenza Claire smajnija fil-filmat qalet taħdax bdejt.
l-adolescenza, wieħed minn kull sitta jispiċċa dipendenti fuq il-sustanzi. Allura ngħidlek dan il-ġenitur għax inti bdejt tgħid li kemm ikunu manipulattivi u dal-ġenitur ħarġet qalbi miegħu għax qal li ktar konfrontajtu l-ittifaq qal li dik qed iżomm l-ħabib tiegħu. Qal li qedlu inti għaliex qed iżommilu. Illegali li jżomm l-ħabib tiegħu pereżempju ma? Ifhim illum jista' jkollok ammont fuqek li huwa legali. Mhux fuqek id-dar ġo kexxu. Fuqek id-dar huwa fuq noqgħod inżomma fil-but. Fil-karozza nista' nżomm jien ammont jekk waqafni f'road blok u jsib li 7 grammi. Fimt? Musta neħel xej, għax hija nista' nżomm. Ma nistax impejjeb għamma, barra mbagħad. Ġifina jista' jkolli sala ta' sfin. Tajjeb, ma nistax nisfen. Ġifieri nista' jkolli sustanza, ma barra ma nistax impejjeb għadin. Nista' mmur impejjeb għajin f'daw il-ħabs li qegħdin jinħolqu. U d-dar titqgħod attent ukoll, eh? Ġifieri musta inkun jiena naf li inti Karl qed tpejjeb il-ħaxixa d-dar u għandek it-tfal. Jien lilek nista' nirrapurtak għax inti l-liġi tgħidlek ma tistax tpejjeb quddiem it-tfal. Jien ma nistax billi nistra niżra erba' pjanti nagħmilhom fil-gallarija x'sabiħa l-werqa tal-kannabis tal-marijuana. Ħanżejjem biha qed nikser il-liġi trid tkun li ma tidhirx mit-triq, trid tkun f'post li m'iniex qed nagħti jiena li għandi. Għal ukoll ma nistax. Bħal kollox xu. Ġifieri se qed tgħid li hawn minn għandu pistola d-dar. Ikkonvinċih dan iż-żagħżugħ lil dak il-missier. U dan għall-missier li beda jgħid li ninkwetat. Għax dan qed iżomm li jsir. U jiena bdejt niċċallenġja għidlu kif taf li mhux waqt juża. Għax qal li t-tifel ta' anke ċempilna sieħbu ta'. Qal li t-tifel għallux veru qed inżommilek għallu sieħbu għatlu. Veru. Tla' nagħmlu biċċa xogħol. Għatlu la inti daqshekk konvint. Għatlu u l-ittifel tajjeb li qed iżomm di relazzjoni u bqemmnu. Għajdlu ma għajdlu jina raġel ħażin. Għajdlu għan għamlu bieċa xogħol, ħammur għand l-ispiżjar jena, għan ixtri kit, self-test kit, ta' sostanzi, l-lumaw f'għand l-ispiżjar, u kif neġi tini jurin. Ħattini jurin, inti għandik il-vazet, ħattini jurin, id-daħħal l-istik, u tgħidlek. Il-kannabis u għal. Zgur, timmarka l-kannabis, timmar mela, mela. Ġifieri hawn minnhom li tixtri għal sustanzi apposta wkoll. U inti u dan raġel qetlu hekk jiena ċċellenġejtu, qetlu saqsi t-tifel. Biex tara kux qed iżomm l-ħabib tiegħu, ejdlu jtik jurin. U dan għal drama sħiħa d-dar ma rridx ieħor jiri da. Il-pipi. Ma rridx ieħ il-pipi dat-tifel. Issa jien kieku jiena qed inżomm xi ħaġa xi ħadd. Ngħidlek idħol miegħi anzi ħa pruva. Għax anke dik trid toqgħod attent, mhux jgħidlek din il-vażett. Għax jaf mar il-taqa ma xaħat, ħabiba tijaw darba ġivi dawn ġili nidbismu bijom, aħna ġivi ġi xaħat bjurin, raġel tana jurin, għax ovvjament il-maġistra kiex u mertil u kienet pregnant, għad nilu u kienet ġivi veru. Ma biex tara, ma ta' għattim manipula, enti, moħu kajsa li għamil kollu. Ġivi li jek jħan jitolbok, jurin it-tifel tijaw jitolbu l-pipi jiena, nara li tajtu l-fazet, daħal wahdu fil-bathroom, stennejtu għarajħ, Mara l-bib aħna il-key workers tagħna jidħlu magħhom, jiġifieri l-irġiel ma' l-irġiel u n-nisa ma' n-nisa ħalli inti taf li dik il-jurin qiegħda ġejja minn għandu mhux ġab waħda ta' ħabib tiegħu dak alright ma juża xejn ħalli toħroġ inti. Wara tant ġimgħat tajtuhom permess li jkdbu ittra. Ħankomplu minn hemm. Mela dawna wara daw il-ġimgħat li qed jiġu f'kuntatt ma' daw il-feelings, eċetera, ħad intażel persuna fejn hu jiktab din l-ewwel ittra tiegħu ħafna drabi tkun ommok, tkun il-mara. Lil-min qed tgħid inti? Jażelu lil-min qed jiktibha din l-ittra hemmhekk jiena ma nkunx niflaħ naqrom daw l-ittra għax ikunu veru. Daw jiġu vettjati? Siru flimkien ġieli ma l-istaffa xejn kollok min jgħidlek ejni naqra xina qatmet tilhom migrazzi, qatmet tilha nħobbok. Għaw inti tgħidlu ma ktibilar kif ħadħossom mok taqra li jien veru nħobbok ma' veru. U sirdi l-ewwel ittra. U sirdi l-ewwel ittra li ovvjament tkun veru ittra. Ma jfissirx li minnu qarrib ma jċempil xe, aħna jċemplu kemm iridu, jistaqsu dwar it-tfal kif sejrin, ġifier dik tista' ssir. Ma jkellmuhomx. U mbagħad issir l-ewwel laqgħa. Jiġi wara ddew daw il-ġimgħat ħajsir l-ewwel kuntatt, ħajġi dik il-persuna li jixtieq jiltaq magħha, ħadkun ovvjament bil-key worker, bil-facilitator tiegħu miegħu biex issir din l-ewwel laqgħa. U mbagħad minn hemmhekk ikompli għaddi żmien, jiġri dawn wara li għaddu ċertu ġimgħat ikollhom dak li jgħidulu l-ewwel request. Jagħmel request biex joħroġ u jmur jagħmel ftit sigħat id-dar. U hemmhekk jaf is-sibt ikun ferħan immens, ikun hemm minnhom beża ħafna. Jiġifieri toħloq ħafna biża' wkoll għax inti tkun protett.
fil-komunità inti tkun isek ġobabil, ħadd mu ħajmissek, ħadd mu ħajjiġi tantak. Rridu ngħidu li inti tittex mingħajr mobile. Ġifieri inti dawk diġà xi sitt dimgħek tiġi l-awt trid imbagħad daħal ix-shelter bla mobile għamel kważi xahar u nofs, ħajjagħmel sitt xhur oħra, ġifieri hemmhekk bla mobile, bla kuntatt. Tajjeb, ġifieri dan ma jistax jaqbad imur fuq l-internet u jgħod ifittex lili. X'inhi l-biża tagħhom li jerġgħu lura fis-soċjetà dawn in-nies? Hemm il-biża għax inti taf li f'ħajtek kellek nies negattivi li dawn taf ħadd terġa' tiltaqa' magħhom, taf li ħajkollok min jgħidlu għajma. Inti sakib laħa, ma tafx kem kont kun tajjeb, ma jimmaġi li xtajtek, ġifi daw il-tentazzjoni, bħal meta jħajġi ġaħat joffri li bicċa kej. Jistaj kun emmi. Għallu ma ħna nibbildijaw ħafna li għadin li fħajtek, ġifi kollok nis pozittivi. Ikonna u koll, jizgur, ma tenti għandek personi li daħlu bħafna dejn. Mon bat u koll għanna social worker aħna fil-holistic team taħna li ħagwidom. ħafna drabi jkun hemm użura, aħna l-uniċi f'Malta li nagħtu servizz tal-użura ġieli li tkellimna fuq l-użura. Sfortunatament da servizzi mexi minn volontiera, qed ngħid sfortunatament għax il-persuni huma brillanti ta' ma rridx ninstema' ġifieri ma dan huwa servizz li aħna ma naffordjawx inħallsu għalih u ġieli li tkellimna anke mal-awtoritajiet kemm hemm bżonnu dan is-servizz qed insibu daw in-nies tad-deb, ġifieri dawn huma nies professjonisti fil-qalsam. Li l-esti ġifi dawn huma fil-financial sector, jafu jitlu fil-financial management. Aw ħafna Karl, aħna ma ngħidlekx kemm jaraw il-professjonisti tagħna. X'qed tkun il-fattur? Tal-użura, il-lob tal minn fuq l-idej. Ikun hemm każijiet ġenwini wkoll aħna dejjem ngħidu l-użura tittoqgħod attent ħafna għax kellna min u iva ri tixtru mediċina li kienet tant. Għalja li ma setax jaffordja għax jaqlat hu l-minimu, m'għandux mifej jixtri il-mediċina, mar fuq xi ħadd li qalu lu dak iselfek ta'. U dak xi ħadd qalu ma dawk rridhom doppji mbagħad ta' sa l-aħar tax-xahar jew dak tkun iddisprat trid lida di speċjalment jekk tkun attfal. Ħadd tagħmel kollox u tibda hemmhekk tidħol f'dak ċirku tal-użura li inti dak li kellek ittih ovvjament ħajġi xahar ieħor terġa' għandek bżonn il-mediċina u għad għandek ta' tildan. Daħ jibda ġru għarajk, jitretinjak, ma l-ħammur nsibi xaħat tiħor, biex għalmen unġib nofs dawn un tiħom nofs da, xej bil-miktub, għax ovvjament daw musa jinkriminaw li l-om infusom, u għalek nħedġeġ minn jgħaf situazzjonijek, għax għanna daw il-professjonisti li jiltaqgħu magħhom, ngħidu lek ġib il-kull minn għandek tat aħna u ħanamlu kuntatt ma' dil-persuna u ngħidu l-isma' inti taf li qed tikser il-liġi, aħna nistgħu nirrapurtawk issa. Li inti qed tissellef iktar milli tik il-liġi, iktar minn 8%. 8%. Tajjeb, allura hemmhekk qed intu każla. Jew ħadd iddilja magħna jekk dajlu li ħalsek għall-klijent tagħna għax inti ilek toħodlu ma jngħidu li veru baqgħu jtik 4,000 euro. Dal 4,000 euro ħajtihomlu kif ħanejdu lek aħna. Ħadd iddilja magħna dam il-paga li għandu kull ma jifla ħetik 10 euro fix-xahar. Take it or leave it. Ta' jgħidlek jiena l-mitluf nuħu li nista' baqali nuħu tant mela nħodhom bla 10 euro fix-xahar, naf li hemm il-Caritas b'xi mod se jiġu għax ħajnkoraġġi xhur klijent ukoll, jekk le u ħanejdulek ukoll isma' jekk in the meantime li għaddejda traġit kollu l-klijent tagħna ħajġilu xi ħaġa lili u l-familja tiegħu l-ewwel suspett ħad tkun fik. Jiġifieri sistenna dejjem bla servizz xi 25 sena, grazzja tal-la dejjem irnexxielna, mhux suġġett jiġifieri faċli, mhu faċli xejn. U ninkoraġġixxi li tibdix li tissellef mill dejnax. Hija ġlieda li ma tirbaħ għad. Għad ma tirbaħ. Allura aħna jkollna daw il-klijenti għal qegħdin fil-programm ikom di fuq moħħhom li għandi ħafna. Sejtilek għal xnaf li. Okej, ħadna graduazzjoni wara tbatija, wara perjodu twil ta' sitt xhur. Għandek sitt xhur fejn hemmhekk imbagħad lejn l-aħħar sitt xhur ikun beda jmur weekend id-dar u ġilura. Tkun soddisfatti li bl-ammont ta' nies li bdejtu l-programm spiċċajtu? Ifimni. Aħna ix dak li tgħid bdejt f'Jannar sa Marzu, aħna dejjem deħlin in-nies. Allura inti m'għandekx perjodu, ġifieri jiena u aħna kif taħdem l-istruttura hija sabiħ ammens. Inti jekk jiena u graduaw allura n-nies. Darba f'sena issa fit-27 ta' Ġunju għandha graduazzjoni. Għax inti kollok minadda fil-fażi l-oħra. Għandek minn għadda s-san kompli nispiegħalek, naf li forsi l-ħin kontri. Zax, għandek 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 għandek. U hija xi ħaġa li nħu gost nispjegax anke min ma tagħti tort il-ħadd għax dak li jkun jisma' mar programm u jaħseb li mar programm kif qiegħda fil-bdu mill-lum għal-għada. Mela għandek dil-persuna li 4 xhur fil-programm u inti tħallt illum. Mela jien niġi s-sinjer tiegħek.
jiena ħankun il-big sister tijak, dal-kas nkun raġel il-big brother tijak. Ġili li ħajqeduni responsabli minnek, mux l-istaff ħajqot jgħalmek, انت البيج برادر تياك هاي كله ريسبونسابل تعمل علي اللي اتتفاني اللي ين ريسبونسابل لك هاي جلو شا حاجة داكك مستهم شو مال الستورة ين ريسبونسابل ما نستاش نايات ما دال جديد هنايت لي لك اوي دانا ليش ما عاش في البريكفست في الهين تاش تايد لي عاش انت ريسبونسابل داك ما يعافش ما لانت هنالمك الستورة انا اللي كان يتتقوم ما في الساسينة اتتيخ اتتيخ ريسبونسابل تاتا شهات احنا عنا داك لي دولو تشيفي الشيف يكون لكتر بيرسونا اللي نحصلوا اللي وصلت في البروغرام من فوست الكلينتي من فوست الريسيدنتي من فوست الريسيدنتي اجفينا ريسيدنت ما يستاشي قباتو يمر فوق استافي يايدلو هان كلمك اجفي ريت مور انت الشيفي يايدلو اسما شيفي يايدلو ان عندي كوستيوني مداك هاي بروفا يرسولفيا الشيفي يك الشيفي يارا اللي مش اتسولفيا ريت مور الشيفي انت الستاف ويايدلو كي كل لكين اللوم يو عادا نستنجيب ميتنج مياك الدان الكليانت اجفي struttura ta' ġerarkija tista' sirħilha hekk fim tiġi li għandek vis-seniors u dawn li huma ħafna drabi jgħidlek għax kollu mazz ċwivet twil fejn jiftaħ fil-kmamar u fejn jiftaħ ġifi kollu l-offiċċju tiegħu iċ-ċifi wkoll li jagħmel iċ-chors ta' matul il-ġurnata jqassam ix-xogħlijiet tad-dar. Fimt, ħafna drabi jgħidlek ajma kif ninżadin kif ħajjejt ma niflax ikollok min jikkollassa. Ġvida xi ħadd li ħanerġa' ngħid qatt ma kellu responsabilità fil-ħajja tiegħu, dejjem sab geddumu fix-xar, dejjem sab kollox is-sodda lesta. U f'daqqa waħda waqtul il-programm sar ċifi dan, jkollok ħin li ma jkunx ħaliha dik ir-responsabilità jisek qed tmexxi kumpanija tal-biżniss tan-nies, jiġifieri hemm dawn il-leadership skills ukoll inti minn hemmhekk. Jiena nħares lej xi ħaġa ngħid ma dak l-ewwel darba li daħal. Askin kapaċi ħares fajnejn kirtot illum kapaċi jgħidlek stenna, għod bil-qiem, ejja, ħaniklu, saffar għajat, il-follow-up ġew, iġvi tara d-disciplina tal-leadership skill. Meta tħart l-ewwel darba u qed tissegwi dak kollu li qed jiġri bqajt. Jiena. X'kienet l-esperjenza tiegħek? Jiena lija. L-iktar nies. Bħalissa din qed nimmaġina. L-iktar nies disciplinati żgur issibhom fi programmi bħal tagħna. Żgur. Iġvi jenek tiġi għand id-dar, taf tiftaħ gwarda robba, u sib ġil intwad ċaħġa jek, għax mandiċ ċans għala għati gwarda robba, dawni kollom il-rum ran. Dek ċans. Iġvi għassi fil-omos kollam, den li n-wara xuxin, jek tista tkun tamilom bil-kuluri, bil-skuraċċar, taqfel il-buttuni, mden li n-pulit, il-sodda, kif jamlu għasam blas, jimma nafx namila, iġvi b'dak l-envelop, id-daxħal stirata, iġvi jek intu għomt naqra. Hemm sens ta' militaru. Fil-fat, jgħidu jamlu super GI. Li ġejja mill-militar, ġifieri kien dak il-film famuż G.I. Jane, ġifieri li inti għandek is-Super G.I. xi tfisser ħa naqilgħu id-dar minn fuq s'isfel, ġifieri nagħmlu Super G.I. għandek il-G.I. ta' wara li kell min ħajjagħmel il-G.I. ġifieri dawnna meta morru niklu magħhom aħna iqum iċ-ċifi jgħid mela naraw l-istruttura tal-lum għandek il-kar l-marika u ċekku ħajjagħmlu l-flor, fepp u dak il-washing up, l-ieħor drying up ħaj ix-xotta. Għadda kullħat imqassam, omna, sellimna xuxin u kullħat tela fuq xol tijaw. Ok, barra dan kollu li t-semmi, ikunem momenti fejn ikunu li għedin jihdu gost? Għandhom il-me time, per eżempju, il-ħin tijaj, il-me time. Me time? Me time. Iġi dak huwa ħin fejn ti jekk tuħu gost tisma' fit-mużika, toqgħod tisma' l-mużika, hemm il-ħin fejn iridu jgħodu jikbru fuq il-pitazz dal-journaling li inti ħatajt kif kienet il-ġurnata. Nata tijak il-lum kelli għabtit jena u jħet mill-klienti, jħet mill-ħuti fil-komunita għanni bat mux xiexxejjer, għan uħroċ fil-pitazz, dak li jena kelli għabtit namel u ma stajċ namel. Ma stajċ namel. Il-lum jen kelli soddisfazzjon kbir, libt xaħġa li jla biza kbira, jena kelli biza li xi darba nintazel biex nsajjar, jen qatt ma sajjart. Kelli dil-ansja ta' kbir, ċajt sajjar tal-20. Għaxu ma jisajru għal-jom. Jisajru ma stess, ġvint għandek minnu responsabli għal-ċina, u kultant ġvint nbidel l-istruttura u kol ta' d-dar, ġvint fil-li kont qed taħsel, u l-lum tispiċċa tmexxi. Ma konna xi ċans jaraw xi tip ta' film jew hekk jew le? Film f'liema sens. Jinna xi movie, xi ħaġa jew le? Ġieli pereżempju. Ovvjament, wieħed irid joqgħod attenti ġdid. Il-lok tal-futbol. Mela kien titaf li għadha jilabu l-Milan. Inti l-ġurnata ta' qabel jew fil-weekend aħna rridu niġbru. Dak li inti tixtieq tagħmel matul il-ġimgħa l-komunità flimkien, eh? Jiġifieri ngħidu sma mill-Milan naraw għall-erba mela nikdbuha u naraw mbagħad il-istaff jgħaddiennix għax jaf l-istaff iħoss lill-komunità qiegħda mċaqalqa
U pala punishment mela minn tista tara l-Milan. Ma jaf nħadmu għedin, ta' mela l-nar ħamisa tarawhom il-Milan. Fimt? Ġifri anka jekk ħan sajru. Jekk ħan sajru, jiena rrid nagħmel request, nagħmel l-aġin, ngħid għandna bżonn il-ġobon, għandna bżonn nistgħu jkollna ġobon, nistgħu noħorġu sources illum mal-ikel, nistgħu jkollna ħobs mal-ikel, jekk dawn ma ktibtomx intinsa. Musta tiġi waqt li kellu tgħid il-ħobs, ktibtu li kellek bżonn il-ħobs, le, mela bla ħobs illum anke kif konna ġifieri kabert minn li ħobs. Għax inti jrid tkun responsabbli li dawk l-affarijiet trid taħseb għalihom. Allura qed titħolok dis-sens ta' responsabilità li nippjana jien il-ħadd nagħmlu l-orarju djarju tal x'saniklu matul il-ġimgħa għax inti rridu naraw jekk għandix biżżejjed affarijiet fl-istor taf x'għandna ħafna tuna għax tgħidx kemm lajna minna donazzjoni ta' tuna mela għadha nagħmlu tuna bir-reps. L-erba nagħmlu tuna fuq il-pizza. U naraw kif id-dittuna rridu nutilizzaw għax dik ġid-donation aħna ma naħlux ġifieri hekk ġew ħafna fi żmien il-fraw li kulħadd jibgħat inna kannesti tal-fraw li daqla għamlu. Jibgħatulkom in-nies. Jibgħatulna ħafna n-nies. U speċjalment dal-bdiewa li l-ħaxix aħna lina huwa tant importanti. Vuol dir il-ġenerożità hemm. Kbira, kbira mens. Għandkom negozjanti li jissostnukom. Fiskiet. Alla ħares, alla ħares, daw il-benefatturi. Dik il-kelma benefatturi. Li ċempli l-om. Fiskiet. U ġeli, jina nemmen, meta ma temmix fija l-providenza ma taħdimx, l-providenza ti taħdem fija, taħseb li veru edammek, u tajt, ma yogurts kemm qed jiġu expensive u jċempilek xaħat, jgħid lek isma' għandi 10 crates yogurt inġibhom kom għadhom muskaduti ta' dawn ma ħanna huwa mill-iskafa. Nibdew qasmu fid-djar kollha nifirħu. Kelli mija li l-Patri Marcellin il-ġimgħa l-oħra u qal Marcello u qalli li ġili nkunu niqsim minn xi affarijiet ngħid maħdof dem minn fejn ġibuhom. U jiġi. Lal dak il-ħin stess. Ma nistax nifhem. Jiena naffaxxina ruħi ħabib tiegħi ħafna sellimlu minn Fader Martin mikallef. Ġifieri ġilli nitkellmu jgħid salarji daxxar kemm aħna nafsina x'aħna kollox bl-ħlaqsu. Jekk inti m'għamilx fundraising, m'għamilx hekk u qed ittara kif għaddawwar ir-rotaw. Jgħid daxxar veru f'sin, jgħid joħroġ barra, jiftaħ letterbox, xi ħadd anonimu, jtik ċekk ta' valur li kważi jġib innuqqas li kollok fis-salarji tiegħek ngħidlu ejja, marek jaħdmu. Jiġifieri din hija xi ħaġa affaxxinanti titemmen fiha l-providenza. Aħna dejjem ngħidu, ġifieri s'issa rrid nirringrazzja l-awtoritajiet li dejjem emnu li daw is-servizzi huma importanti għax aħna fejn jidħol is-servizz ta' riabilitazzjoni il-gvern jagħtina sosten biex nsostnu d-djar tagħna. Ġifieri ovvjament jekk jaqa' saqaf ta' San Blas irridu naraw aħna kif nsewwuh, imma l-operat huwa covered hemmhekk. U aħna dejjem għedna jekk niġu xi darba. Sfortunatament li hemm servizz li ma nifilħux iżjed għax m'għandniex infoddu jkollok tmur fuq television niġi hawnhekk ngħidlek sfortunatament. Dak is-servizz se jieqaf għax aħna m'għandniex il-mezzi biex inkomplu. Numru jew x'imkien fejn jista' dak li jkun qed isegwina u jista' jgħinkom b'mod finanzjarju? Iva, mela aħna għandna l-website tagħna li anke hija faċli bid-donate button titħol caritasmalta.org. Ħan nippruvaw nitlu aħna wkoll. Caritasmalta.org intom effiċenti ħafna wkoll daqshekk. Għandek il-donate button tafas fuqha tigwidak jekk trid tmur fuq il-PayPal, jekk trid tħallas bil-credit card u tagħti donazzjoni tiegħek. Iva, jitlu minn daw id-donazzjonijiet nixtieq nirringrazzja hemmhekk b'mod regolari jisu standing order jagħmel li daħlet l-standing order ta' dak il-klijent jiġifieri. Okej, welcome to Caritas, hemmhekk qegħdin naraw. Ovvjament tiskrolja ftit il-fuq tara din donate button hemmhekk karandek. Your donation is appreciated, every cent counts. Ġifieri aħna permess tal-PayPal. Jekk tmur hemmhekk. Tafas dik il-PayPal ovvjament ħad jieħdok inti xrid jekk trid tagħti donazzjoni bil-kard jew bil-PayPal stess. Ġifieri jekk idaħlek u tara fis-sistema. Ovvjament ħajitħol fil-PayPal tiegħek. Eżgur mela. Hemmhekk ara hija faċli immens inti tgħid jiena ħa nagħti 5 euro. Etra ġifieri kemm tiklikkja fuq dik, it-segwi kħiġbiri. Darba li jmiss, namluwa fl-imkienu pala stazzjon għatu donazzjoni. Olla. Vera, vera, vera. Għaxek nħajru l-nis, ma nafux blament il-. Intom tajnu naħafna diġa, tatu naħafna dal-spazju għana. Dun ħadd għalih minn jaqasna fordi għaw. Marika, palissa forsi għandna nies ta' ċertu età li għedu li ma jiena nixtieq nagħti donazzjoni għajt in-neputi.
sempliċi ħafna, dik l-10 euro, jew l-20 euro li tixtieq tagħti lill-Caritas tiegħhom lil dik il-persuna li int għandek fiduċja fiha, ta' tidħol fuq l-internet u mal-ewwel. Hemm min għandu din l-standing order ta' 10 euro, jgħidilna 10 euro ta' biss, ngħidlu 10 euro tfisser int 120 euro ta' fis-sena 60, ta' 5 snin, ta' flet ftina inti kważi. Ftit euro ġifieri dawn. Ftit minn il-ħafna. Ftina l-ħafna, jgħin, noħna kellna din Alġirja. Nħu filmat tal-ġirja, konna, kienet uċċez biru. Kienet ċaħġa li emozjonanti, Karl. Emozjonanti. Kienem tal-nis. Kija l-ikbar ġirja f'Malta tal-5 km, din hija l-ġirja ta' 5 km, l-fuq minn 500 persuna li parteċipaw f'din l-ġirja, u l-ikbar ġirja ta' tfal f'Malta. Ġifieri kellna numru kbir ta' tfal li wkoll ġrew u wasabih li qegħdin jiġru hemmhekk fir-rurali fil-dawra kulħadd kongratulana fuq id-dawra magħżula. Dik għatluq. Jiena kont kittilhom it-tnejn kellhom jiena minn 16-il kilometru l-arloġġ hekk immarka li tiela u niżla ma' San Blas, iċemplu nintla ninżel. Ġifieri f'ġurnata tgħid kemm ġrejt. Konna hemmhekk mill-erba' ta' filgħodu, hemmhekk eżatt id-daħla ta' San Blas, ġifieri l-istart kienet quddiem il-bib ta' San Blas u l-finishing line ġewwa San Blas. Allora kienet anke ta' opportunità għal dawk li qatt ma daħlu ġewwa San Blas setgħu jaraw din għall-komunità hemmhekk fir-rurali qed taraħ illum tieħu kif konna nitkellmu jiena. Tieħu nifs li inti tmur tiġri f'dawk il-postijiet. Hija żona fejn ir-rotta anke tal-10 kilometri hija ċatta. Ġifieri għal minn jiġri jgħidlek hija rotta ferm sabiħa. Imma li kont qed ngħidlek is-sabiħ li dana kienet b'applikazzjoni fuq il-website tagħna fejn kellna anke inti tirreġistra, tagħti donazzjoni ta' reġistrazzjoni u kien hemm min jerġa' jagħti donazzjoni over and above dik id-donazzjoni li ta' ġifieri din hija xi ħaġa li għandna tikkomovik u xtara dan ar-rispett anke mingħand in-nies. Kellna nagħlqu sfortunatament it-tlieta il-ġirja kienet il-ħadd. Kellna nagħlqu l-reġistrazzjoni għax il-ħaqna l-limitu l-massimu 1300 partecipant. Tis-sogra health and safety aħna ħdimna fuq 1300 partecipant. Ġifieri kollok bżonn mela, kollok bżonn 1300 tliet ambulanzi. Ġifieri kollok dawn ir-regoli aħna ridna nimxu magħhom. Hemm dejjem l-isem tal-Caritas fin-nofs, allura aħna noqogħdu attenti ħafna. Sena dieħla rridu naraw mod ieħor għax tidher li qiegħda tikber ħafna din Alġirja, tidher li qed tkun mistennija wkoll u minn ipparteċipa kellna kummenti verament żbieħ. Irid nitlob apoloġija, jiġifieri għax kien hemm ftit ta' minn jiġifieri qal jiena għamiltuha f'jumlhom rrid immur iċ-ċimiterju ma stajtx nidħol. It-triq kienet magħluqa sa tieħu nofs biss, jiġifieri bej is-seba' ta' filgħodu u fl-10 kienet diġa miftuħa. Ma kien hemm inqal egoistikament intom għamiltu ġirja u l-inna ma ħlejtunix immarru nżuru l-qariba tagħna li qiegħda mitfuna, ċimiterju ta' Żebbuċ għax hija San Blas qiegħda tiviċin iċ-ċimiterju hemmhekk. Fil-waqt li jiena apologizza f'isem il-Caritas, aħna kellna l-permessi kollha, l-permessi jiġifieri mingħand il-parroċċa. Roċċa li anka fżaw fir-roċċa li għal tliet sigħat it-triq ħad tkun magħluqa kellna permess anke tas-sindku. Insertat il-Mother's Day. Insertat darba insertat fil-Mother's Day. Ħanwel ħanamlu kemm jista' jkun possibbli li ma tkunx Mother's Day jew Father's Day jew whatever. Ma żinniex aħna għax tant hemm ġirjiet, Karl, jekk ta' kalendarju minn jifhem f'dawn għall-ġirjiet, tant hemm ġirjiet li kien l-unika ħadd li stajna nagħmluha fiha. U ovvjament, jiġifieri ma qbadniex u ddeċidejna, tkellemna mal-awtoritajiet, jiġifieri aħna rrid nirringrazzja l-Pulizija, l-Leża, l-Soltu forsi jien stess ngħid li imma rrid ngħid kemm għamlu biċċa xogħol verament tajba. Tajna premijiet kemm fl-aħna ġifieri għal kull kategorija tajna l-ewwel, it-tieni u t-tielet bletajiet. Ġifieri hekk inti għandek 40 sa 45 għandek kategorija, minn 45 sa 50 għandek kategorija. Allura ħafna kienu ferħana u ħarġu bit-trofi magħhom u dik hija xi ħaġa li aħna nixtieq li nżommu għax iktar ma tagħti iktar tieħu pjaċir u x'hekk. Anke fil-kategoriji ta' tfal ipprejmjajna lil min ġi l-ewwel, it-tieni u t-tielet. Tu l-overall ukoll, jiġifieri l-overall ħadu anke vouchers mingħand il-Eurosport u hija festa, kienet festa fejn tara anke klijenti tagħna jagħmlu dil-ġirja ta' 5 km jiġu lura jgħidulek jien ħadd
ħad dan il-natural high, daqs kem naħseb mux droga ta' iġwa għek għahna rridu waslu messaċ, mux il-flus ninġabru bis, Karl. Ma xħalli din il-ġirja, dak il-pjaċir li kienem min għallina jinsena l-ohra minn tal-ewwel darba, ma għalkom bqajt noħroġ fil-ħodu, niġri l-lum ħana mella xar kilometri, hija baż sabiħ immens li Inti tibda toħroġ fit-triq, tibda l-ewwel timxi, hekk ikollok xi coach għatant aħjar, is-St. Patrick's Athletics li kienu kollaboraturi magħna anke offrew sessions ta' xahar għal min jixtieq jibda jiġri. Jiġifieri bl-aħlaq sara kemm aħna nemmnu f'dan it-tip ta' disċiplina sportiva li żommok il-bogħod milli inti tmur taħrab fuġieh billi tieħu sustanzi. Nikkonferma x'qallek kera ġrieħ ġew. لا أسكال ما تعلي هي أوش اسفر علي سلي لها سلي لها سلي لها نايدلو لا أنت مستان نايدلو مستان باشي اللون بروفاين نراو داقشين الفونسيوني تدان البروغرام ديم شتاقتين اللي نكون ناف ام هافنا أكتر وفي مين مالا أنا ما أفليش ما تهرجو يبقى ومارو في دار أهرا دار تشانس ميشيلي ديك نتلو فيها دار بوهرا هاي كوننا تشانس لدسكوتو برو forsi appell konklusiv minn ħati hemm naħa ta' Marika, jekk inti taħseb illi wasal iż-żmien illi tagħmel dan il-pass, għamlu dan il-pass, hemm nies li lesti illi jgħinuk, iħobbuk, għandek ħafna kwalitajiet tajbin, jekk forsi ħadqat ma' prova b'xi mod jew ieħor jagħmellek kuraġġ jew inkella illi jgħidlek illi inti ġenwin, illi inti qalbek tajba, li inti tista' tkun ħafna aħjar, illi inti tista' tibni familja għadha pitada għaliex le. Allura aħna lesti li nagħmlu dan u qersu lejn il-Caritas, il-vjaġġ huwa twil, ta' fl-istess ħin meta tlestih tgħid il-laħwa kemm kien qasir u kemm stajt għamiltu qabel. Ma qatt mhu tard biex tasal fil-mit pass tittibda l-ewwel pass. Grazzi Marika. Grazzi kemm ngħid biss Karl veru tgħid li ħadha ġat paċ paċ għax inti lqatni f'xi ħaġa li qed il-vjaġġ huwa twil ikollok min jgħidlek ili 20 sena, 25 sena fi triqin. Allura dik is-sena u nofs m'intix lest li terġa' tuħajdek lura. Grazzi Karl, grazzi ħafna ta' dal-ispazju. Sinjuri b'qgħu magħna, nkunu magħkom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor.